Il-Gvern fi stqarrija li ħareġ ħabbar li ħatar lil Stephen Sultana bħala kap eżekuttiv tal-Isptar Monte Carmeli. NetNews kien żvela din il-ħatra tas-Sindku Laburista ta' Santa Venera bħala kap eżekuttiv tal-Isptar Monte Carmeli fit-13 ta' Novembru illi għadda. Stephen Sultana mhux biss huwa Sindku Laburista ta' Santa Venera iżda kien ukoll kandidat għall-elezzjoni ġenerali tal-2013 mal-Partit Laburista fuq l-ewwel distrett. Stephen Sultana m'għandu l-ebda esperjenza fil-qasam mediku u kien jaħdem f'bank lokali. Fl-aħħar xhur l-Isptar Monte Carmeli ġibet l-attenzjoni ta' bosta dan hekk kif kien hemm mewt ta' pazjent wara li ġie infettat bil-Leġjonella. Dan fil-waqt li ġew żvelati wkoll ritratti li juru l-istat diżastruż ta' abbandun li jinsabu fihom is-swali tal-pazjenti, bil-pazjenti qed jgħixu f'periklu kbir. Fl-isptar saħansitra ċedew partijiet mis-soqfa. Persuni li tkellmu ma' NetNews qalulna li jinsabu nkwetati bil-ħatra tas-Sindku Laburista bħala kap eżekuttiv ta' sptar daqstant delikat u dan għaliex din ħatra minn sensiela ta' ħatriet politiċi. NetNews saħansitra xandar l-istorja ta' Fonsu Grima li hu marit b'kanċer fil-pulmun u li kien jaħdem fl-Isptar Monte Carmeli u kellu jirriżenja mix-xogħol minħabba l-kundizzjonijiet ħżiena li kien jaħdem fihom. Stephen Sultana ilu attiv għal snin twal fih dan il-Partit Laburista fejn okkupa l-kariga ta' segretarju finanzjarju fl-eżekuttiv tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, għamel 6 snin konsekuttivi fil-kariga ta' President u 13 sena bħala segretarju tal-Kumitat Lokali Laburista ta' Santa Venera. Illum il-ġurnata, Stephen Sultana u delegat tal-Partit Laburista, membru fl-eżekuttiv tas-sezzjoni tal-Kunsilliera tal-Partit Laburista u sindku tal-lokalità ta' Santa Venera.